Gvern soċjalista li jgħid li jisma' żgur mhux qed jisma' l-karba tal-Marsin. Ma jistax ikun li residenti tal-Marsa jibqgħu jgħixu f'darhom bil-biża'. L-anzjani tagħna li jkunu lura d-dar qabel jidlam u ġenituri li ma jafdawx li tfal waħedhom barra. Il-Partit Nazzjonalista se jkun qiegħed hemm sabiex jiddefendi lil dan il-lokal b'kull mod waqt li se jkun il-vuċi u l-leħen tar-residenti Marsin. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija fi żjara fil-lokalità tal-Marsa fejn kellu l-opportunità jisma' il-preokkupazzjonijiet tan-negozju u tar-residenti li esprimew it-tħassib tagħhom dwar il-fatt li l-Gvern mhux qed jipprovdi sigurtà biżżejjed fil-lokalità filwaqt li falla anke fil-qasam ambjentali tal-lokal. Preżenti għal din iż-żjara kien hemm il-President tal-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Kristi De Bono, il-kandidat għal elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew Dione Borg, kif ukoll kandidati għal elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali. Il-Partit Nazzjonalista irid jagħti attenzjoni partikolari lil Marsa. Aħna rridu li l-kunsillera tagħna minkejja illi jistgħu jkunu f'minoranza jagħmlu dak kollu possibbli biex il-Marsin iħossu illi huma għadhom ċittadini ta' pajjiżna illi jiġu stmati mhux bħala ċittadini ta' sekonda klassi. Filwaqt li l-Gvern jiftaħar bl-aqwa żmien mhux l-istess jistgħu jgħidu residenti Marsin. Il-kriminalità ġewwa din il-lokalità li l-Gvern għażel illi jinjora u ma jagħmel xejn. Il-Marsin illi qishom qasadhom jiffurmaw parti minn pajjiżna u dan il-Gvern laqqas irid tal-inqas jirrikonoxxi. Meta ddur din il-lokalità tinduna illi hemm ġmil naturali, hemm opportunitajiet ta' lokalità li darba kienet ċentru ta' kummerċ, ta' lokalità fejn darba stajt tgħix ġewwa darek bit-tranquillità. Adrian Delija fakkar li kien biss permezz tal-investiment fl-interconnector bejn Malta u Sqallija li kien possibbli li titwaqqa l-power station l-antika tal-Marsa. Adrian Delija qal li l-Partit Nazzjonalista se jkun qed jara li l-Kunsill Lokali jagħmel id-differenza. Aħna kommessi illi nduru nitkellmu man-nies naraw x'inhu huma d-diffikultajiet tagħhom, narġgħu indaħlu it-tranquillità, il-paċi għall-inqas l-arfien illi jekk qed tgħix ġewwa raħal tiegħek ġewwa l-lokalità tiegħek tista' tgħix bis-serħan tal-moħħ. Adrian Delija tenna li vot għal Partit Nazzjonalista fil-25 ta' Mejju li ġej ifisser li nerġgħu nagħtu d-dinjità lil Marsin.